Diversi tfal minn skejjel differenti sebħu fil-ġonna tal-Palazz ta' San Anton biex jagħtu daqqatit lill-President fil-qtuħ tal-larinġ, lumi u mandolin. Libsa il-biss sportiv, il-President Mary Louise Colleiro Preca kienet l-ewwel waħda li middet idea bit-tħejja għall-festa ta' Ċitru. Din is-sena il-Palazz f'Ħal Balzan se jiftaħ il-bibien tiegħu nhar il-Ħadd 18 ta' Jannar. It-tfal mill-iskejjel primarji tal-Kulleġġ San Nikola ta' Ħattart u tal-Kulleġġ San Luigi kif ukoll miċ-ċentru tar-riżorsi Dum Mikil Xerri tal-Wardija imlew il-kannestri bil-frott ta' Ċitru li se jinbih lill-pubbliku fil-festa ta' Ċitru li fiha jinbiegħu wkoll prodotti magħmula minn dan il-frott. L-ewwel nett napprezzaw dill-art tagħna minkejja żgħira kemm kapaċi tagħti frott bnina. Il-larinġa u dak kollu li huwa frott ta' Ċitru huwa ħafna tajb għal saħħitna. Jagħtina l-vitamina C bl-aktar mod naturali. U allura nagħtu dak il-messaġġ ukoll kemm importanti li nieklu l-larinġ u nixorbu il-ġuż tiegħu frisk. Il-frott ta' Ċitru fih diversi benefiċċji, bl-aktar waħda magħrufa il-vitamina C. In-nutrizzjonista Lucien Pace semmiet uħud minn dawn il-benefiċċji. Jeżistu wkoll vitamini oħrajn u minerali oħrajn bħalmija il-folate li din pereżempju tgħin kontra il-mart jew tnaqqas ir-riskju għal mart kardiovaskolari. L-istess anke il-minerali bħalmija il-potassium li din ukoll tnaqqas jew tirregola aktar pressjoni fid-demm. Importanti ħafna li dawn il-benefiċċji li qed insemmu jittieħdu mill-propja frotta u mhux mill-meraq, għaliex il-konċentrazzjoni ta' dawn is-sustanzi li qed insemmu bħal huma l-flavonoidi l-iktar li jinsabu huma fil-qalba u fil-qoxra tal-larinġa milli fil-meraq. Il-festa ta' Ċitru hija inizjattiva oħra biex il-qlieħ imur fil-karus tal-Malta Community Chest Fund.